embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nilqa' lil kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin tissieħbu f'dil qudiesa. Ejjew ngħaddu daw il-mumenti ma' Ġesu f'għaqda miegħu, inkellmuh, nisimgħuh u naraw x'qed jitlob minna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Mulej ħnina. Int ir-Raj tajjeb tagħna Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti Sultan ħanin tagħna mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Atina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom fiera li ħadtu minant missirijietkom, mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma il-fidda jew id-deb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba. U kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja, imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Bih intom temnu falla li qajmu mill-imwiet u taħ il-glorja, hekk il-fidi tagħkom hi wkoll tama falla. Intom naddaftu rieħkom billi qattu għall-kelma tal-verità biex ikolkom l-imħabba sinċira tal-aħwa. Ħobbu l-xulxin b'qalbkom kollha u bil-qawwa kollha. Ma twelettux mill-ġdid minn nisel li jitħassar, imma minn nisel li ma jitħassarx, bis-saħħa tal-kelma ta' Alla li tgħix u tibqa' għal dejjem. Għax kull bniedem hu bħal ħaxix u l-glorja tiegħu kollha bħal wart ir-raba. Il-ħaxix jinxef u l-wart jaqa', imma l-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Din il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej flimkien. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirkek ġewwa fik l-uliedek
flimkien sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jqiegħed fi sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek u jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Flimkien sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jxandar kemtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Flimkien sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien id-dixxipli kienu mexjin fi triq tilgħin lejn Ġerusalem u Ġesu kien miexi qudiemhom u huma kienu maġbin u l-oħrajn li kienu mixjin warahom kienu mbeżżajn. Reġa' sejjaħ it-tnax ħdejh u beda jgħidilhom x'kien se jgħaddi minn għalih. Ara, issa aħna tilgħin Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba li jaqtawilu għall-mewt u jerħuh f'idejn il-pagani. Dawn imbagħad jiddieħku bih, jobsqulu fuqu, jagħtuh is-swat u joqtluh u wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Ġagbu u Ġwanni u Lied Zebedew resqu lejh u qalulu: Mallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom? Staqsihom. Huma weġbuh: Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom: Ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titamdu bil-mamudija li bija se nitgħammed jien? Għandna, qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu: Il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva u titamdu wkoll bil-mamudija li bija se nitgħammed jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: Tafu intom, dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu is-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ejjew nimmaġinaw ftit din ix-xena tal-Evanġelju. Għandna Ġesu miexi bid-dixxipli miegħu, mixjin fi triq, telgħin lejn Ġerusalem.
Issa tifhmuni meta ngħid li Ġesu la kien jagħmel billboards biex iwassal il-messaġġ tiegħu, la kellu s-social media. Ġesu kellu il-qawwa tal-kelma tiegħu, il-qawwa tal-aħbar it-tajba. U Ġesu hawnhekk mhix lejn Ġerusalemm fejn hemm il-passjoni tistennih. U Ġesu jagħmel it-tielet tħabbira tal-passjoni u l-mewt u l-qawmien tiegħu lill-Apostli. U dawn kif naraw, kif smajna fis-silta ma jifhmux. Tnejn minnhom Ġagbu Ġwanni u li Zebedew resqu lejh u rridu jkunu f'pożizzjoni prominenti. Aħna ngħidu rridu jitilgħu mal-ewwel count b'ħafna voti. U Ġesu għalilhom lil Ġagbu l-Ġwanni ma tafux intom titolbu. L-istil tiegħi qed jgħidulhom mhuwiex tad-dinja, mhux kemm iċċafxpuli nies jew kemm ikolli folol qudiemi. Ġesu jallimna triq oħra, mhux it-triq tal-popolarità. Ġesu nafu li saru żewġ sondaġġi fuqu ħanejt hekk. Meta darba Ġesu staqsihom lill-Apostli man-nies min jgħidu li jien, u bdew jgħidu profeta u forsi Elija. Imma mbagħad Pietru għal dak is-sondaġġ qallu inti l-Messija bin Alla l-ħaj. Is-sondaġġ l-oħra nafuh x'kien, l-opinion poll l-oħra x'kienet, meta Pilatu ħareġ il-Ġesu quddiem il-folla u nafu l-folla lil min għażlet. Għażlet il-Barabba. Ġesu qed jurina triq oħra. Triq oħra qed jurina Ġesu. Dawn it-tnejn mbagħad Ġagbu Ġwanni ukoll anqlu lejra fl-10 l-oħra. L-Evanġelista għalilna l-10 l-oħra saħħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni. U Ġesu jurina ir-radikalità, ġifieri s-serjetà ta' xi ġifieri nimxu warajh, li nkunu dixxipli tiegħu. Qed jgħidilna intom għandkom tkunu għaddejja ta' xulxin. Irrifletti ftit kif inti tista' taqdi lil ħaddieħor, kif inti tista' tkun ta' għajnuna l ħaddieħor. Min irid ikun kbir fostkom għalilhom għandu jkun għaddej tagħkom. Din hija l-loġika ta' Ġesu, dan huwa l-mod kif jaħseb Ġesu. Għalhekk ejjew illum tassew nirriflettu u nitlu fina nfusna dwar kif hija it-tweġiba tagħna quddiem dak li jitlob minna Ġesu. Ġesu x'irid minna, Ġesu x'irid minnek. Li taqdih it-tweġiba nafuha. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Ħuti eżis il-fidi fi Kristu li mietu l-xoxta għalina iddawwa lill-mixja tagħna warajh u mħabbitna għal xulxin. Nitolbu fil-waqt li ngħidu mulej żommna mixja warajk fit-triq tiegħek. Mulej żommna mixja warajk fit-triq tiegħek. Nitolbu għall-Papa l-isfijiet is-saċerdoti u djakni sabiex fuq l-eżempju tal-mulej Ġesu li ġie mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi ikunu għaddejja umli taħuthom. Nitolbu. Mulej żommna mixja warajk fit-triq tiegħek. Għall-mexxija tal-popli sabiex ħielsa mill-kilba għall poter ifittxu mhux l-interessi tagħhom imma l-ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Mulej żommna mixja warajk fit-triq tiegħek. Għal dawk li bħal mulej Ġesu qegħdin jixorbu l-kalċi ta' tbatija biex jiftakru li t-tbatija ta' issa qatt tinbidel fi glorja bla tmiem. Nitolbu. Mulej żommna mixja warajk fit-triq tiegħek. Mulej ejna nażlu mexxejja xierqa għal pajjiżna li b'integrità u berf ifittxu l-ġid veru tagħna f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu. Nitolbu.
Mulej żommna mixja warajk fit-triq tiegħek. O Alla, inti tratta bl-ebusija tal-qalb tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Atina l-infittxu biss dak li joġob lilek u nagħmlu dejjem dak li trid int bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, Int tatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u Inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu il-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u ta' ġid ta' salvazzjoni tagħna li nroddulek ħajr mulej Missier Qaddis, ħalliq tad-dinja u bidu ta' kull ħajja. Int ma tħalli qatt weħidhom l-emejjel tal-erf tiegħek, iżda għadek f'nofsna taħdem bil-providenza tiegħek. Bit qawwija u drieħ merfuħ, int mexxejt fid-deżert il-poplu tiegħek Iżrael. U issa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti ssieħeb mal-Knisja tiegħek fil-mixi tagħha f'din id-dinja u twassala għall-lena ta' dejjem tas-saltna tiegħek mit-tirqat ta' kull żmien bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin inlisnu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int u ta' min isebħek, u Alla kollok imħabba għall-bnedmin li dejjem taqaf magħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbierek tas-sew ibnek li jinsab fostna, għax inġbarna mill-imħabba tiegħu u kif għamel mad-dixxipli tiegħu issa qed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsminna l-ħobs. Nitolbuk għalhekk Missier kollok ħniena biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u mbit biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla ħal ħobs, birek u qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kull wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Ru l-mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk missier qaddis aħna u nagħmlu dan b'tifkira ta' ibnek il-feddej tagħna li jint wassaltu għall-passjoni u l-mewt fuq is-salib u għall-glorja tal-qawmin għall-ħajja u għedtu fuq il-leminija tiegħek. Sakemm u jerġa' jiġi inħabbru l-emil ta' mħabtek u noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek li fiha nuru s-sagrifiċċju tal-għid ta' Kristu li ġie mogħti lilna u bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabtek għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek il-Ażiż li bil-ġisem u d-demm tiegħu sejrin nitqarbnu. Wettaq mulej faqda bejnietna l-inna li sejjaħt għall-ikla tiegħek biex flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet is-saċerdoti u djakni kollha u mal-poplu tiegħek kollu nimxu bil-fidi u t-tama fi triqtek biex hekk inkunu nistgħu nxandru għena u fiduċja fid-dinja kollha. Ftakar mulej fħutna li marru qabilna fis-sliem ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha li inti biss taf il-fidi tagħhom. Daħħalhom għall-lena tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwiet għatihom il-milja tal-ħajja. Lilna wkoll atina li naslu għall-amara ta' dejjem wara li ntemmu l-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek mal-Verġni mqazza l-Om ta' Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri u f'xirka waħda mal-qaddisin kollha infaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek.
Dan u Ġesu, il-ħaruf talla, dan u li jneħħi dnub tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien, jgħid il-Mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi, Sinjur Alla. U aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Tmajtna Mulej bl-ikel li salvana, is-sagrament li bih fil-ħnina tiegħek tajjixna fuq din l-art. Fit-tjiba tiegħek għamel li permezz tiegħu ikonna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikhkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħna sejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erbieħ kollha tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kowba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħit nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħit nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħit nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja
Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq l-urus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.